Kieku m'hawnx nies jagħtu d-dem jiena mejta. Dan kien kliem l-infermiera Janet McAuliffe f'diskors imqanqal dwar kif irnexxilha ssalva wara li kellha lukemja. Minħabba l-kimoterapija, is-sistema immunitarja titbaxxa u għalhekk il-battalja ma kienx faċli għaliha hekk kif saħansitra kellha tiċċaħħad minn uliedha waqt l-4 xhur tagħha fl-isptar. Bħalli kieku dan ma kienx biżżejjed għaliha, hija kellha titla' l-Ingilterra għal trappjan tal-mudullun u filwaqt li rringrazzjat lid-donatur u rrid ix-xewqa li dan it-trappjant isir f'Malta hekk kif ir-rata ta' suċċess togħla b'aktar sostenn pożittiv mill-familjari preżenti. Din l-esperjenza nqasmet ma' dawk preżenti f'ċeremonja li fiha l-President ta' Malta, Mary Louise Coelho Preca, ippreżentat 12 rikonoxximent statali lil 7 irġiel u 5 nisa li taw aktar minn 100 totja dem f'ħajjithom. Iċ-ċeramonja tellat l-4 filgħaxija lejlet il-Jum Internazzjonali tad-Donatur tad-Dem ġewwa l-Palazz Presidenzjali ta' Sant'Anton f'Ħattart. F'indirizz lin-nies preżenti, il-President ta' Malta raddet ħar lil dawn id-donaturi, deskritti minna bħala eroj ta' żminijietna, li ddistingwew lilhom infushom minn oħrajn għall-atti nobli tal-truiżmu. Madwar 30 pazjent ikollhom bżonn id-dem kuljum u għalkemm iċ-ċentru tat-trasfużjoni tad-dem ġieli jkollu l-kriżijiet tiegħu f'inċidenti kbar, id-direttur taċ-ċentru, Alex Aquilina, appella lin-nies biex iħajru lil nies oħra jagħtu d-dem anke jekk wieħed qatt ma ta' qabel. Huwa ringrazzja lil Coelho Preca tas-sostenn kontinwu u talli kienet l-ewwel President ta' Malta fl-istorja li rikonoxxiet li d-donatur tad-dem qiegħed jagħti servizz. Iċ-Ċentru Nazzjonali għat-Trasfużjoni tad-Dem għażel it-telma kun hemm mal-ħaddieħor għat id-dem kattar il-ħajja. Din it-tema ntgħażlet għall-Jum Internazzjonali tad-Donaturi tad-Dem din is-sena.